Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilija u marit li ħadd ikun jaf. Għax beda jgħallem id-dixxipli tiegħu jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma femmuhx dan il-kliem u beżaw jistaqsuh. Waslu Kafarnum u meta kien id-dar staqsihom x'kontu titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu siktax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qad bil-qiegħda sejjaħ 12 qalilhom jekk xi ħadd irid ikun hu l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel ċkejken qegħdu f'nofshom u ħadnu bejn dirgħajh u qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn ix-xkejknin minħabba f'ismi jkun jilqa' lili. U min jilqa' lili jkun jilqa' mhux lili imma l dak li batni. Din il-kelma eżistijej fil-Vanġelu li għadna kif smajna tibda billi Ġesu għal darba oħra juri illi huwa se jgħaddi minn din id-tbatija, minn din il-passjoni. Ġesu rrid li l-apposti bil-mod il-mod jippreparahom għal din il-ġrajja li hu kien se jgħaddi minnha. U hekk biex ngħidu hekk ħaniggustaw ftit l-intimità tagħna mal-Alla. Jekk aħna nkunu nies ta' Alla, jekk aħna l-Ġesu qegħdin nsiru nafuh bħala persuna ħajja, vera, reali, illum. Allura eżisti jekk hemm dan il-heart to heart contact ma' Ġesu. Fil-verità, hija meravilja kif Ġesu fl-Ispirtu tiegħu permezz tal-Ispirtu Santu il-qalb tagħna iħejja għal dak li aħna ikonna ngħaddu minnu. Alla huwa fidil magħna. U x'drabbi meta nħarsu lura lejn il-ħajja nirrealizzaw li l-affarijiet ma ġrawx bla toġġ. Imma jekk konna fidili mal-mulej huwa bninna anka l-istorja tal-ħajja tagħna. B'xi mod anke bil-bogħod minn ħafna snin jippreparana, jiffurmana għal dak li nkunu għaddejjin minnu. L-apostli propju dak li jagħmel magħhom f'dan il-mument li jippreparahom għall-ġrajja tal-passjoni tiegħu. Però l-apostli ma femuhx kif il-fatt jista' jiġri aħna. Aħna jista' jkun illi matul il-ħajja nirċievu kliem, esperjenzi, ċirkustanzi, ma mbagħad ma nifhmux qed jiġri eżatt. Ma nifhmux li l-mulej jkun qed jippreparana għal xi ħaġa. Kellimhom ċar ma femuhx u beżaw jistaqsuh jgħid il-Vanġelu. U forsi dana Ġesu ma rridx li ma jistaqsuhx, Ġesu ried li jistaqsuh. Ġesu ried li jkun f'din il-komunikazzjoni magħhom. Ejjew ma nibżawx anke aħna dak li forsi ma nifhmuhx eżatt, nistaqsuh il-mulej, mhux nistaqsuh bi pretenzjoni, ma nistaqsuh bil-qalb ta' tfal ċkejknin. Sabiex inkunu nistgħu neħtlu iktar fil-pjan tiegħu forsi hawnhekk huwa r-rol eżisti partikolari illi insibu l xi ħadd li jista' jew direttur spiritwali, saċerdot li akkumpanjana, jekk ikonna saċerdoti available għall-mixja tagħna, fejn ikunu jistgħu jiċċarawna, fejn ikunu jistgħu jgħalmuna, fejn ikunu jistgħu idawluna, fejn ikunu jistgħu jkunu gwida ta' dawl għalina. Però mhux saċerdoti biss eżisti, għandna bżonn komunitajiet. Il-Knisja għandha bżonn tiġi dejjem aktar trasformata mibdula f'realtà ta' komunitajiet żgħar li jkunu jistgħu jkunu mument fejn min qed jimxi wara Ġesu u mhux dejjem jifhem il-Ġesu ikun jista' jkun hemm min ifehmu, ikun jista' jikber f'din l-esperjenza u fit-tagħlim. Inħeġġiġkom sabiex il-kol kemm aħna eżistijej insibu nagħmlu pass iktar il qudiem ma nagħmlux kif għamlu l-apostli ma fehmuhx dan il-kliem u beżaw jistaqsuh. Le l-mulej jipprovdilna l-Knisja li aħna nistgħu nistaqsuha u tista' tmexxina u tiggwidana. Ma l-Vanġelu kompli li wara Ġesu jgħallimhom dan fit-triq. Jaslu fid-dar Kafarnum u Ġesu jgħidulhom fit-triq tiba fuq xi kontu qegħdin titkellmu. U l-Vanġelu baqgħu sikta. Għaliex baqgħu sikta? Għaliex indunaw f'qalbhom li dak li qed jitkellmu mhuwiex dak li Ġesu ried. Kien qed jitkellmu bejniethom min huwa l-kbir. L-apostli kellhom daqsxejn ftit din it-tikketta bejniethom apparentament fil-Vanġelu. Min huwa l-iktar qrib Ġesu, min hu fuq il-lemin u xellik ta' Ġesu, min huwa l-kbir fosthom.
Imma il-kbir fis-sens anka kif tifhimha d-dinja. Fid-dinja fis-soċjetà ċivili min jieħu l-unuri, min jitqies li huwa xi ħadd importanti hija l-popolarità, hija għall-importanza. Mentri fis-Saltna Talla Ġesu jurihom li mhijiex hekk. Min irid jaħseb li se jkun il-kbir il-lider? Irid ikun il-qaddej, irid ikun dak li jaqdi, li dak li joqgħod wara kulħadd. U din eżistiet kull immaġni ta' kull min għandu xi biex ngħidu hekk xi awtorità fil-Knisja. Is-saċerdot, l-isqof, leader ta' prayer group, katekista f'komunità, il-kappillan f'parroċċa, il-ġenituri fil-familja. Kull min għandu xi role fejn irid imexxi xi ħaġa, irid jirrealizza li fis-Saltna Talla m'hemmx min jiddomina fuq xulxin, m'hemmx min jaħkem fuq xulxin, imma fis-Saltna Talla hemm biss il-qadi, hemm is-servizz. Li fl-aħħar mill-aħħar kif kien Ġesu innifsu li sar għaddej il-kbir huwa dak li jiċċekken. Ejjew nitolbu l-grazzja lill-Ispirtu Santu frotta dan il-Vanġelu, illi aħna nfittxu l-koll li niċċekknu, il-koll li nkunu għaddejja ta' xulxin fl-imħabba. Dan nixtieq nenfasizzah fiż-żwieġ u fil-familja b'mod partikolari. Ejjew inneħħu kull attitudi ta' dominanza, ta' superjorità fiż-żwieġ u l-familja. Anke mill-ġenituri viżavi l-uliet, imma anke l-ġenituri viżavi xulxin. Ejjew nkunu verament għaddejja ta' xulxin. Min kapaċi jaqdi fis-saltna dak huwa il-kbir, dak huwa importanti. Ejjew nkunu bħal Ġesu li ċċekken u sar għaddej tagħna l-koll. U jekk nagħmlu dan, il-mulejat naslim.